Pajjiżna jinsab fi kriżi ambjentali minħabba l-kostruzzjoni irresponsabbli u l-qerda tal-ambjent naturali. Dan ħareġ waqt roundtable conference organizzata fil-bini tal-Parlament fejn preżenti kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flimkien mad-deputati nazzjonalisti Stenni Zammit, Julie Zara u Janice Ketkuti. F'din id-diskussjoni deret ċara realtà li Malta m'għadix dik li kienet diversi snin ilu hekk kif issa pajjiżna maħkum minn nuqqas ta' arja nadifa, artijiet naturali u kostruzzjoni irresponsabbli. Bernard Grech qal li l-ambjent naturali Malti dejjem kien ta' importanza fil-ħidma tal-Partit Nazzjonalista. Hekk kif saħansitra fl-aħħar elezzjoni ġenerali ġew proposti diversi inizjattivi biex il-kumpaniji Maltin iħarsu l-ambjent naturali. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista illi s-sosten lejn l-ambjent naturali Malti huwa importanti mhux biss għas-soċjetà tal-lum iżda wkoll għall-ġenerazzjonijiet futuri. Żgur li din id-diskussjoni dan id-dialogu miftuħ jagħtina l-opportunità mhux biss li nifhmu dak illi l-NGOs favur l-ambjent f'pajjiżna qegħdin jaħdmu għalih imma anke kif nistgħu bħala partit nikkommettu ruħna bis-serjetà biex mhux biss intejbu l-qagħda tal-ambjent f'pajjiżna ma wkoll nissalvagwardjaw dak illi għandu jiġi salvagwardjat fid-dominju pubbliku. Aħna nemmnu li dan huwa l-pajjiż huwa ta' kulħadd u m'għandu jkun hemm ebda persuna jew persuni li jaħsbu li għandhom id-dritt li jaħtfu dak li huwa tal-poplu, dak li għandu jitgawda mill-poplu u dak li għandu jingħata lill-poplu biex ikollna verament pajjiż illi ikollok il-kwalità tal-ħajja illi jixraqlek fih. L-NGOs preżenti stqarrew li l-Gżejjer Maltin qegħdin jitilfu l-identità tagħhom tantu hekk li anke l-wirt nazzjonali jinsab f'periklu. Hekk kif lokalitajiet li suppost huma protetti mill-kostruzzjoni u l-qerda qegħdin jiġu meqruda biżjed bini. Diversi rappreżentanti tal-aqdiet ambjentali tennew li dawn il-postijiet huma l-pulmun tal-lokalitajiet Maltin filwaqt li ħafna minnhom isalvaw il-lokalitajiet minn arar waqt il-maltemp. Fost il-postijiet li qed jaffaċċjaw qerda ambjentali hemm l-irħula Fawdex fom ir-Rieħ u l-Gżira ta' Kemuna, gżira li qed tiġi medda minn pjanijiet li ġew approvati mill-Awtorità tal-Ippjanar. Id-Deputat Julie Zara minħa tagħha sqarret li l-identità Maltija tibqa' fiċ-ċentru tal-ħidma tal-Partit Nazzjonalista. Filwaqt li tenniet li l-politiċi u l-aqdiet non-governattivi għandhom jaħdmu jitfid biex jiġi salvagwardjat l-ambjent storiku naturali Malti u Awċi, filwaqt li jiġu protetti l-ftit spazji naturali li fadallu pajjiżna. Janice Ketkuti spjegat kif il-Partit Nazzjonalista ppreżenta pjan fuq l-enerġija sostenibbli permezz ta' offshore wind farms hekk kif l-ambjent kien dejjem fiċ-ċentru tal-ħidma tiegħu. Komplet tgħid li l-ambjent naturali huwa fiċ-ċentru tal-ħidma tal-Unjoni Ewropea fejn qed taħdem biex l-Ewropa tkun l-ewwel kontinent li jnaqqas tassew l-emissjonijiet. Stenni Zammit spjega li l-Partit Nazzjonalista dejjem kellu għal qalbu dialogu u l-komunikazzjoni għal pajjiż aħjar biex jiġu introdotti liġijiet u policies ambjentali li jkunu utli għal ambjent naturali Malti. Din il-laqgħa l-aqdiet non-governattivi tennew li hija responsabilità tal-politiċi li ssir bidla fl-ambjent naturali ta' pajjiżna filwaqt li enfasizzaw li dan id-dialogu huwa utli biex issir il-bidla meħtieġa. L-aqdiet non-governattivi preżenti kienu Rota, flimkien l-Ambjent Aħjar, The Ramblers Association, Din l-Art Ħelwa, Nature Trust Malta, il-Kummissjoni Ġustizzja u Paċi, BirdLife Malta u Friends of the Earth.